B'investiment ta' 450,000 euro li ġejjin mill-Fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-klabb tal-Water Polo tan-Neptunes se jibda isaħħan il-pixxina ta' barra. Dan it-tisħin se jsir permezz ta' sistema li hija effiċjenti fl-użu ta' enerġija li se jwassal ukoll biex il-klabb jiffranka l-ispejjeż. Bejn ix-xhur ta' Ottubru u Mejju l-operat tal-pixxina kien qed ikun ta' sfida finanzjarja għall-klabb. Il-President tan-Neptunes Matthew Bonello innota li s-sistema l-ġdida se tnaqqas b'mod sinifikanti l-ispejjeż operattivi u dan se jippermetti lill-klabb jinvesti aktar fl-atleti u f'xogħlijiet infrastrutturali. Mill-lat ambjentali l-emissions ma jonqsu kif qed ngħidu biktar mill-nofs. Mill-lat sportiv ovvjament jippermettilna wkoll min juża l-pixxina tagħna fix-xhur tax-xitwa illi jibbenefika mill-faċilitajiet illi noffru hawnhekk. Iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Fond, il-Perit Vincent Kassar, tkellem dwar it-tnaqqis fl-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju. Li se jkunu ekwivalenti għal kważi 15,000 siġra li tista' tħawwel kull sena. U allura aħna bħala Awtorità tal-Ippjanar nkunu kontenti ħafna illi oltre li naraw illi il-flus ikunu jiġu utilizzati tajjeb kemm biex itnaqqas il-pizz finanzjarju tal-klabb, imma wkoll illi qegħdin nippromovu xi ħaġa għall-ambjent. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi li qal li huwa ħerqan sabiex ikomplu jsiru aktar proġetti li jmorru id fit mal-isforzi li tisiru f'Malta fil-mitigazzjoni u l-andament mat-tibdil fil-klima f'aktar lokalitajiet.